Nizar El-Gadi li bjanta 34 sena ntbagħat 4 xhur ħabs wara l-instab ħati li jgħajjar u għedet lill-Ispettur Keith Arno li meta jintemm il-każ dwar il-qtil tal-eks sieħba tiegħu se jsibu u jpattilu. Il-każ seħħ nhar 28 ta' Lulju wara li El-Gadi tressa l-qorti akkużat li qatel l-eks sieħba tiegħu l-avukat Margaret Mifsud. L-Ispettur Keith Arno qal li l-akkużat dakinhar li tressa l-qorti akkużat bil-qtil beda jeddu u jagħmillu mostri oxjeni. Għallu wkoll li Alla ħares ikun hemm il-ġurnalisti preżenti għaliex ikisser kull ma jara. 9 snin oħra ħabs għal Emmanuel Balzan magħruf bħala Tristan B fuq każ ieħor ta' frodi. Il-kantant ta' 36 sena mis-Siġġiewi instab ħati illi iffroda lil Joseph Sultana li huwa bidwi mix-Xara Għawdex is-somma ta' 750,000 euro. Fil-qorti ħareġ li Tristan B kien qal lil Sultana li għal din is-somma kien se jakkwistalu kważi 7 miljun euro minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Bħalissa Tristan B qed jiskonta diversi sentenzi fosthom ta' 3 snin ħabs, 9 xhur ħabs u 3 snin u nofs ħabs rispettivament il-kol fuq frodi. Jinżamm taħt arrest preventiv Kenneth Gafata 39 sena mill-Marsa li jinsab mixli biqtil tal-eks maħbuba tiegħu Christine Samut ta' 40 sena mir-Rabat. Dan wara li l-qorti ċaħdet it-talba sabiex ikun hemm tnaqqis fid-depożitu għal-libertà provizorja li bħalissa hija ta' 15,000 euro. Fawissu li għadda Gafa ingħata l-ħelsien mill-arrest wara 9 tentattivi iżda xorta baqa' miżmum il-ħabs għaliex ma kellux flus sabiex iħallas id-depożitu.